guests, ladies and gentlemen. The service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among. Il-riskju. Il-riskju li bbażat fuq il-probabilità li xi ħaġa tiġri. Nitkellmu fuq riskju pereżempju ta' aċċidenti, jekk issuq il-karozza hemm ir-riski, jekk ittirb l-ajruplan, jekk taqbad it-train, hemm biex jiċċajta jgħid li laqast mur torqod fis-sodda li xukoll hemm riskju li billi ħafna nies imutu fis-sodda u mhux fuq l-ajruplan jew fil-karozza. Imma ċajt apparti il-probabilità u r-riskju huma bbażati u kkalkulati fuq dak li jiġri fil-passat. Jibi meta wieħed jistudja l-passat, wieħed jara jekk ir-riskju jkunx għoli jew baxx jew inkella insignifikanti. U allura jkun jista' jibbaża l-probabilitajiet. Problema oħra dwar dawn ir-riskju u l-probabilità huwa li inti qabel ma tafx jekk issa tiġri jew le. Allura wara li tiġri faċli wieħed jgħid ma ġratx jew inkella ġrat. U allura il-riskju huwa 100%. Imma qabel inti trid tikkalkula fuq x'jiġri fuq medda ta' snin jew inkella fuq popolazzjoni ta' il-fruħ, eċetera, beħet u ieħor tieħu riski. Ir-riski huma suġġett serju ħafna għal istituzzjonijiet kbar, kumpanijiet kbar, għal gvern, għal kulħadd, illi rridu jimmaneġjaw jieħdu deċiżjonijiet għall-futur. Banek kbar għandhom dipartimenti kbar illi jiffukaw fuq li jikkalkulaw ir-riski kuljum. Ir-riskju fuq l-ekonomija li titla l-inflazzjoni, li jiżdied il-qat jew inkella jixxuttaw il-flus. Ir-riskji personali fuq kumpaniji jekk iħallsu xlura id-dejn li kollhom. Hemm riski oħrajn, hawnhekk forsi ftit ikkomplikati biex noqogħdu nfhemuhom, però dawn ir-riski jibbażaw id-deċiżjonijiet u kif ukoll kif taħseb għalihom il-kontinġenza illi jekk jiġru mbagħad inti tkun ippreparat. Ir-riski biex inti tiskansom huwa li ma tagħmel xejn. Anke jekk ma tagħmel xejn hemm ċertu riski, imma żgur li fil-ħajja, speċjalment fin-negozju, wieħed irid jieħodhom dawn ir-riski. Kultant iktar ma jkunu riski għoljin, jista' jagħti każ illi r-ritorn ta' dħul jew inkella profitti jkunu ikbar. Mhux dejjem jiġri hekk, però ikunu relatati. Żgur illi pereżempju fil-investimenti finanzjarji dan hu l-każ. Rati tal-imax jingħataw għoljin għax kun hemm riski għoljin. Meta jkun hemm riski baxxi bħal pereżempju bonds tal-gvern jew inkella deposit f'bank, inti kollok imax baxx għax ir-riskju huwa baxx. Mela ir-riski huma parti essenzjali mill-ħajja tagħna biex speċjalment f'investimenti finanzjarji kif ukoll għall-kumpaniji. Ir-riski wkoll wieħed jieħodhom meta jasal biex jieħu deċiżjoni. Jekk jiġri hekk irid jikkalkula r-riski. Jekk huma jagħmilx din id-deċiżjoni, xorta jkun hemm riskju ta' xi ħaġa oħra. U allura wieħed irid iwieżen sew naħa u sew naħa oħra fejn hu l-aħjar li wieħed jieħu d-deċiżjoni u jieħu t-triq. Dawn huma punti essenzjali illi iktar ma mmorru l quddiem iktar qed jiġu kalkulati b'mod sofistikat, modelli ta' computers ikkomplikati biex bihom ikun wieħed jista' sew jieħu deċiżjoni tajba, però fl-istess ħin ma jidħolx għal riski mingħajr ma jkun jaf għal xiex wieħed dieħel. Dak li jsir mill-banek jsir anka minna fid-dar, fil-familja, illi għalkemm ma jikkalkulawhomx bil-computer, ikun qiegħed il-ħin kollu jikkalkula biex deċiżjoni wieħed u jew ieħor. Ir-riski huma parti mill-ħajja tagħna. Nsellmilkom. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among.